Inselmilkom u natikom il-lejla tajba. Din hija xandira diretta mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu fl-Arp Għawdex fejn serin inwaslulkom il-Lezzjo Divina f'dan l-ewwel jum tas-sena li allura nieħdu l-okkażjoni biex nawguraw lilkom ilkoll li qed isseguna is-sena it-tajba. Imma l-ewwel jum tas-sena fil-liturġija tal-Knisja jitqiegħed taħt il-ħarsien matern u smewwi ta' Omna Marija. Illum il-Knisja tiftaħ is-sena ċivili billi tiċċelebra is-solennità ta' Marija Om Alla, il-maternità divina. Ejjew kif ħeġġiġna il-Papa dal-għodu inqedu f'riġleja dak kollu li se ngħaddu minnu matul din is-sena ili l-Om Qaddisa ta' Alla. U f'din il-ħajja maġla li qed ngħixu nieqfu għal dawn il-momenti ta' riflessjoni fuq il-kelma ta' Alla. Il-Papa dal-għodu qalilna kemm huwa importanti illi nieqfu imqara ftit tal-ħin fil-kumpanija tal-mulej biex nisimgħu il-kelma tiegħu, biex nitolbu, biex naduraw, biex nagħtu ġieħ. U dan hu li se nagħmlu l-lejla f'din is-sija li ġejja permezz tal-kelma ta' Alla immexxija mill-liturġija tal-kelma tal-lum, il-festa ta' Marija Om Alla, propju flimkien mal-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma waqt din iċ-ċelebrazzjoni tal-Lezzjo Divina. Ibqgħu magħna, insegwu u nieħdu sehem ħaj. Bik max a kulħin.
Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-mulej ma'kom nitolbu. Missier Qaddis, nroddulek ħajr għaliex fil-providenza tiegħek batt il-qawwa tal-Ispiritu tiegħek f'Marija biex bija u fija jitwieled l-iben għażiż tiegħek. Għatina li bħala li bħarrajja niftħu jdejna biex nilqgħu dan id-don hekk kbir li inti jogħġbok tagħtina. L-istess ibnek, Ġesu Kristu Sidna, li jgħix u jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Alleluja, alleluja, alleluja. Qari mill-Evanġelu skont San Luqa. F'dak iż-żmien ir-raja marru jaċlu u sabu lil Marija u lil Ġuseppi bit-tarbija minduda f'maxtura. Kif raw dan bdew jarfu kull ma kienet qal lilhom dwar dik it-tarbija. U kull min semagħhom baqa' mistaġeb b'dak li qalulhom ir-raja. Marija min-naħa tagħha baqgħet tos f'qalbha dawn il-ħwejjeġ kollha u taħseb fuqhom bejna u bejn ruħha. Ir-raja mbagħad reġgħu lura, isebħu u jfaħħru lil Alla għal kull ma kienu raw u semgħu kif l-anġlu kien qalilhom. Meta wasal it-tmien jum biex lit-tifel jagħmlulu ċ-ċirkonċiżjoni semmewh Ġesu bl-isem li kien taħ l-anġlu qabel ma tnissel fil-ġuf. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Not bil-qiegħda.
kif indunajtu l-Vanġelu tal-lum ikompli ma' dak tar-rajja, ma' dak li riflettejna fuq u riflettejtu fuq il-ġimgħa li għaddiet il-Vanġelu tal-Miliet. Interessanti ħafna x'Salluqa meta jirrakkonta din il-ġrajja jiddedika 2 terzi mill-versi tiegħu minn din l-istorja lir-rajja. Flok li joqgħod jiffoka fuq Ġesu, fuq Marija u Ġuseppi, fuq x'ġara fl-ar, imma jitlaq fuq ir-rajja, ir-reazzjoni tar-rajja. U għaliex jagħmilha din il-biċċa tax-xogħol għax l-iskop ta' Salluqa mhux tant li jirrakkonta storja. Għana dejjem ngħidu li l-Vanġelu l-iskop tiegħu mhux li jirrakkonta storja, imma li jgħinna nindunaw li aħna qegħdin fl-istorja. U r-reazzjoni tar-rajja tolqotna għax tista' tkun ir-reazzjoni tagħna. Min kienu r-rajja l-ewwel qabel kollox? Naħseb li ġieli smajna li r-rajja kienu l-outcasts tas-soċjetà ta' dak iż-żmien. Billi kienu jgħixu mal-merħliet, allura kienu jgħixu dejjem f'sitwazzjoni ta' tniġġejs, kienu mniġsejn dejjem. Allura qatt ma setgħu jieħdu sehem fil-kult fil-qima tat-Tempju ta' Ġerusalemm, mhux biss, imma kien hemm ċertu regoli marbutin mar-rajja, pereżempju t-Talmud li huwa deskrizzjoni t-tifsira tal-Antik Testament tal-Lowt kien jgħid jipprojbixxi lir-rajja li jixhdu fil-qorti. Ma setgħux jixhdu r-rajja għaliex għax ix-xhieda tagħhom kienet meqjusa invalida. Kienu meqjusin bħala nies li mhux kapaċi jgħidu l-verità, jdawru l-kliem. Ukoll it-Talmud kien jgħid għar-rajja illi għad jiġi anġlu mis-sema, għad jidher anġlu mis-sema waqt li jkunu qegħdin fuq ix-xogħol tagħhom jisħithom mid-dinja, jeqridhom minn fuq wiċċ l-art. U din kien twemmin li r-rajja kienu jafu bih. Fil-fatt għalhekk beżgħu meta l-anġlu derilhom fil-lejl tal-Miliet. Għax ħasbu li kien dan l-anġlu tal-qerda. Imma wkoll fit-Talmud hemm deskrizzjoni oħra importanti dwar ir-rajja li tgħid illi jekk jaqalek barri jew naġa fil-bijr is-sibt, dak tista' tiġbru, anki s-sibt, sa tafu s-sibt kien ifisser għall-Lowt, ix-Xabat il-jum tal-Mistrieħ. Imma jekk jaqaraj, mhux biss is-sibt, anki matul il-ġimgħa, ħalli ħemm jikkrepa, jekk jaqaraj jew inkella pubblikan. Daw kienu r-rajja fis-soċjetà ludija. Kieku llum forsi ngħidu l-anġlu kien imur il-ħabs. Jew kien imur l-oasi, nhar is-sibt il-bieraħ kont l-oasi wara nofsinhar. Kien imur l-oasi. Forsi ma kienx jiġi hawn. Żgur li ma kienx ikellem lili jew l-sħab is-saċerdoti jew lill-kapijiet tal-pajjiż assolutament. Imma ma kien imur għan-nies l-iktar sempliċi, għan-nies l-iktar mobbin bid-diffikultajiet u bil-problemi. Imma għalfejn dan? X'sens fija din? Fija sens qawwi importanti għaliex għax dak li l-anġlu qal lir-rajja mhux kulħadd kapaċi jaċċettah. Tant aħna komplessi llum li nsibuha bitqila biex naċċettaw dak li l-anġlu qal lir-rajja. Tkun sempliċi, tkun fil-bżonn bħar-rajja biex taċċetta u tifhem u taraf u tagħmel l-esperjenza ta' paċi, ta' ferħ li jagħmlu huma. Mena l-anġlu derilhom u qalilhom ġejt nagħtikom aħbar ta' ferħ, tibżgħux. Issa nifhmu għalfejn qalilhom tibżgħux. Għax żgur li ħasbuh l-anġlu tas-saħta, l-anġlu tal-qerda. Qiegħed inħabbrilkom it-twelid ta' Salvatur. Hemm xi ħadd li se jsalvakom. Min jaf x'fehmu bil-kelma salvazzjoni ir-rajja. Żgur li kellhom ħafna fiex jisalvaw. Żgur li kienu bżonjużi ħafna, anki il-fatt biss li kienu meqjusejn bħala il-fdal tas-soċjetà. Bħala il-miżbla tal-belt. Żgur li dan il-fatt biss kien għalihom biżżejjed biex messaġġ ta' tama, messaġġ ta' ferħ jilqgħuh, jiġi minn fejn jiġi. Imma x'kien il-messaġġ veru ta' ferħ għalihom u għalina? X'kien? Illi Alla jippreżenta ruħu f'tarbija.
U jiena nittama li jirnexxielna nifhmuha il-profondità ta' din ir-realtà li Alla jippreżenta ruħu f'daqsxejn ta' tarbija, ta' ftit kilos. Fi kliem ieħor Alla jippreżenta ruħu bħala bniedem fil-fraġilità assoluta tiegħu. Il-bniedem muqat iktar fraġli milli fil-bidu u fl-aħħar ta' ħajtu. U propju Alla jippreżenta ruħu fiż-żewġ sitwazzjonijiet. Imma jippreżenta ruħu l-ewwel qabel kollox f'tarbija. Imma tgħiduli fejn l-aħbar tajba. U żgur li aħbar tajba. Alla jippreżenta ruħu f'tarbija biex aħna ma nibżgħux minnu. Anzi, biex nieħdu r-riħ fuqu. Alla jippreżenta ruħu f'tarbija biex aħna nistgħu jew narmuh inwarbuh fil-ġenb mingħajr problema ta' xejn u mhux se jiġri xejn. Jew inkella noħorġu l-aħjar l-aqwa it-tajjeb li hemm fina. Quddiem tarbija jew titlaq, jew b'xi mod trid tipprova tilqaħħa, trid tipprova titkellem magħha bil-lingwaġġ tagħha. Trid tipprova it-tarbija tħobba. Allura t-tarbija kapaċi toħroġ minna l-aħjar, it-tajjeb tagħna. Alla jsir tarbija biex aħna meta nidħlu f'relazzjoni miegħu ma nħossuniex fid-diffikultà. Alla jsir tarbija biex aħna ma nibżgħux nikkomunikaw miegħu. Biex aħna nħossuna bħalu, daqsu. Nistgħu nirrelataw miegħu. U din l-esperjenza li jagħmlu r-rajja. Meta l-anġlu jidrilhom lir-rajja, dawn jaqbdu u wara li jisimgħu li l-anġlu jkellimhom jitilqu jgħidilna l-Vanġelu. U jmorru jaraw jekk il-kliem tal-anġlu hux minnu jew le. Imorru jivverifikaw il-kelma tal-anġlu. U dan hu dak li aħna msejħin nagħmlu fil-ħajja tagħna tansara. Nisimgħu il-kelma u aħna msejħin bħal rajja immorru nivverifikawha. Aħna ma nistgħux nisimgħu il-kelma biss u ma nwaqqgħux fi kriżi. Ma nistgħux nisimgħu il-kelma u ma niddubitawhiex. Ir-rajja qabel ma telqu ddubitaw, iddiskutaw bejniethom. Il-Vanġeli jgħidilna qalu lil xulxin ejjew immorru sa Betlem. Jekk il-kelma li ninsimgħu ma niddubitawhiex, ma ninterpellawhiex, ma nistaqsux fuqha, tibqa' l-barra minna, ma tmistiex. Ma ssirx parti mill-ħajja tagħna. Ma nifhmux kif Alla tassew permezz tal-kelma jista' jsalvana. U allura jmorru jivverifikaw. U verament jaraw il-Vanġelu tal-lum. Jaraw lil Marija u lil Ġuseppi bit-tarbija mimduda f'maxtura. Salluqa joqgħod attent biex jgħidilna li darbtejn din it-tarbija kienet infisqija. X'jiġifieri infisqija mgeżwra fil-faxex. Għalfejn jgħidilna li kienet imgeżwra fil-faxex? Għal żewġ raġunijiet. L-ewwel qabel kollox biex jgħidilna li Ġesu kien tassew bniedem. Bħal kull wieħed u kull waħda minna jikkwota il-ktieb tal-Erf Salluqa. Il-ktieb tal-Erf kapitlu 7 jirrakkonta t-twelid ta' Salamon. Anzi, Salamon qiegħed jirrakkonta lilu nnifsu, jgħid jien twelid bħal ħaddieħor, nafu min kien Salamon. Kien wieħed mill-iktar persuni jorrif li qadderu fuq wiċċ l-art. Jekk taqra jirnexxielek taqra xi ftit mill-kotba tal-Erf, il-ktieb tal-Erf, jew il-ktieb tal-Proverbji, tinduna kemm kien tassew għaref dan il-bniedem Salamon. Qal l-ewwel kelma tiegħi kienet bikja. Bħal kulħadd jiġġejt imgeżwer fil-faxex, bħal kulħadd minix aħjar minn ħadd, jgħid Salamon. U għalhekk Salluqa jikkwota li darbtejn Ġesu jiġi mgeżwer fil-faxex, bniedem bħali, bħalek. Interessanti għax dan kollu jirrendi lil Alla fuq il-livell tagħna. Dan kollu jagħmel lil Alla aċċessibbli. Alla tista' tilħequ, tista' titkellem miegħu, Alla jitkellem miegħek. Imma l-tliet darbiet Salluqa jgħid
li t-tarbija kienet f'maxtura u mhux b'kombinazzjoni 3 darbiet, in-numru 3 fl-Iskrittura nafu kemm importanti. Għalfejn? Għax San Luqa rid jippreżentana lil Ġesu bħala l-ikel. Bħala l-ikel tagħna. Llum naħseb kollha kemm aħna ċċelebrajna l-Ewkaristija. U kollha kemm aħna morna lejn maxtura. L-ikel tagħna. Fil-quddiesa fl-Ewkaristija. U meta r-rajja jaraw lil din it-tarbija li l-Alla daqshekk ċkejken daqshekk żgħir, jagħmlu esperjenza tassew unika. L-ewwel qabel kollox jindunaw jarfu illi l-kliem tal-anġlu kien veru, jekk aħna nirriflettu sew fuq il-Vanġelu tal-lum. Nindunaw illi ir-rajja ivverifikaw għarfu li dak li semgħu kien minnu. Il-kelma li semgħu kienet vera. U dan imlihom bil-ferħ. Interessanti għaliex għax aħna ħafna drabi nippruvaw inġibu l-ferħ minn x'imkien ieħor, minn postijiet oħra, bil-mod tagħna. Ħafna drabi by trial and error, x'hekk nippruvaw mbagħad fejn jiġi ftit tal-ferħ nerġgħu nirrepetu, nerġgħu naqgħu hemm, però il-ferħ tagħna ma jdomx. Idhom ftejt. Tantu hekk li dejjem irridu niskopru u nagħmlu esperjenzi ġodda. Il-Vanġelu tal-lum jagħtina riċetta tal-ferħ. Meta jien tisma' l-kelma tal-Alla u tivverifika, tisma' l-kelma tal-Alla, twaqqagħha fi kriżi din il-kelma, tiddubita. Imma fl-istess waqt tivverifika, tipprova tara x'minna jew le. U tipprova twettaq dak li tgħid il-kelma. Inti tista' tagħmel esperjenza jekk hux veru jew le din il-kelma tferħek meta tpoġġiha fil-prattika. Ħanġibu eżempju sempliċi. Nisemgħu il-kelma aħfer. Nisemgħu il-kelma għejn lil minnu fil-bżonn. Nisemgħu il-kelma għejt il-verità anke meta tkun kontrejk. Il-ferħ minn fejn jiġi? Meta jien tipprova din il-kelma li smajt. Imma veru li jekk jien naħfer inġarrab il-ferħ u il-paċi ta' vera, il-paċi li ma tejbx malajr, veru jew le? Meta nisma' l-kelma u nipprova npoġġiha fil-prattika, nista' nivverifika jekk din il-kelma x'minna jew le, jekk ir-riżultat tagħha jkunx il-paċi tal-qalb. Jekk ikun il-paċi tal-qalb, allura bħalma ġralhom ir-rajja din il-kelma tkun minna. Il-Vanġelu jgħidilna illi meta r-rajja raw lil Marija u lil Ġuseppi bit-tarbija minduta fil-maxtura, imtlew bil-ferħ. Kull min semagħhom baqa' mistaġeb b'dak li qalulhom ir-rajja. U bdew jarfu lil kull min ma' kull min kienu jiltaqgħu b'dak li kien intqal lilhom. U għaw pass ieħor li aħna msejħin biex nagħmlu fil-ħajja tagħna bħala Kristjani. Meta nisimgħu il-kelma, meta din il-kelma nwaqqgħuha fi kriżi, meta din il-kelma mbagħad nippruvaw nwettquha npoġġuha fil-prattika u timlina bil-ferħ, aħna mingħajr ma rridu ħafna drabi din il-kelma naqsmuha mal-oħrajn. Insiru aħna stess l-anġli, m'għandniex bżonn ta' anġli bil-ġwienaħ. Għandna bżonn ta' nies ta' Kristjani li jagħmlu l-esperjenza ta' Alla bħal mamlu r-rajja, li jiltaqgħu verament ma' Ġesu, jimtlew bil-ferħ tiegħu u bil-kliem imma ħafna drabi anki mingħajr kliem bix-xhieda tagħna aħna nwasslu din il-preżenza. Għax il-ferħ ħafna drabi minnu nnifsu jitlob li jkun ix-xerjat, li jkun maqsum. Biċ-ċankwiet kapaċi nżommuha, biċ-ċatrabil kapaċi nostruha f'qalbna u ma ngħiduha lil ħadd. Imma l-ferħ ma nżommuhx. Għax jekk inżommuh ma jibqax ferħ. Il-ferħ jridu naqsmuh. U ħafna drabi meta naqsmuh il-ferħ jirdoppja u jitripla. Hekk mexa l-Kristjaneżmu sa mill-bidu.
Niftakru fratti tal-Apostli. Daw li kienu jemnu kienu jimtlew bil-ferħ. U l-oħrajn kienu jistaqsu ma dan il-ferħ minn fejn qegħdin iġibuh. Imma dan x'inhu? U jien allura forsi l-lum nistaqsi li l-nifsi u lilna l-koll aħna li nemnu li għamilna esperjenza tal-mulej Ġesu b'xi mod jew ieħor. Jekk il-ferħ u x'kwalità tagħna u x'karatteristika tagħna. Jekk nixbdewx lill-oħrajn jew le, għax aħna nies li minkejja l-problemi u d-diffikultajiet li ngħaddu minnhom, però għandna ċerta paċi u kuntentizza fil-fond tal-qalb tagħna li ma jħodilna ħadd. Ma jħodilna ħadd. Għaliex? Għax aħna ltqajna ma' Ġesu. Il-Vanġelu jgħidilna li Marija min-naħa tagħha baqgħet tosb qalba dawn il-ħwejjeġ kollha u taħseb fuqhom bejnha u bejn ruħha. Dan il-versu tassew importanti fil-Vanġelu huwa wieħed minn 3 għal 3 darbiet l-istess San Luqa jgħidilna li Marija kienet tosb qalba dawn il-ħwejjeġ kollha u taħseb fuqhom bejnha u bejn għal 3 darbiet. X'kienet tagħmel Marija? Mhux għax sempliċiment kienet l-om, imma San Luqa jippreżentalna lil Madonna lil Marija bħala mudell ta' kull wieħed u kull waħda minnha. Kif nistgħu niddiljaw ma' din il-kelma? X'nagħmlu meta nisimgħu il-kelma? Prattikament dak li għamlu r-rajja. Jiġbor f'sentenza waħda l-esperjenza kollha tar-rajja San Luqa. X'għamlet Marija? Ippruvat tqabbel dak li kienet qed tara b'għajnejha, dak li kien qed jiġrila, il-ġrajiet. U aħna nafu l-ġrajiet x'kienu. Fiċċew fejn joqogħdu ma sabux, weldu lil Ġesu, far u x'hekk aħna tradizzjoni tgħidilna far tal-annimali fil-maxtura. Qed tara lir-rajja li ġew wara li l-anġlu kien kellimhom. Kienet qed tara dan kollu Marija. Qabdet dan kollu li kienet qed tara qed tgħix u rriflettit fuq u waqfet taħseb fuq. Anzi, biex inkunu iktar preċiżi, ippruvat tħares lejn l-esperjenzi li kienet għaddejja minnhom fid-dawl tal-kelma ta' Alla, fid-dawl tal-Antik Testament. Ippruvat taqqat flimkien il-ġrajiet li kienet għaddejja minnhom mal-kelma li kienet qiegħda tisma'. Fil-fatt hemm kelma gustusa fil-Griek, il-kelma hija simballejn. Aħna għandna kelma ġejja minn din il-kelma, hija l-kelma simbolu li tiddeskrivi eżatt din il-kelmi użata minn San Luqa, tiddeskrivi eżatt x'kienet qed tagħmel Marija. Xi tfisser il-kelma simbolu? Naraw biċċa landa tonda, musbuħa ħamra b'faxx abjad f'nofsa u ngħidu dik tfisser one way. Ma tistax issuq bil-karozza f'dik id-direzzjoni. Mela dik il-landa ħamra bil-faxx abjad fuqha hi sempliċement simbolu illi jfakrek f'xi ħaġa oħra. Xi ħadd li ma jkunx jaf ir-regoli tat-trafik jgħid dik hija landa ħamra b'sinjal abjad fuqha. Imma min jaf ir-regoli tat-trafik jaf li dik hija simbolu, sinjal. U San Luqa juża proprju din il-kelma simballejn. Marija dak li kienet qiegħda tara kienet qed tinterpretah kollu fid-dawl tal-kelma tal-Alla. Fid-dawl ta' Alla. Kemm insibuha bitqila aħna biex nagħmlu dan l-eżerċizzju fil-ħajja tagħna. Imma minn hawn tiġi l-paċi tal-qalb. Għaliex għax l-interpretazzjoni ta' Alla hija l-verità fuq il-ġrajiet tagħna, fuq l-istorja tagħna. Jiġrilna x'jiġrilna. Diffikultajiet, il-kol kemm aħna żgur inġorru f'qalbna xi diffikultà. Xi biżgħat, xi xewqat. Imma nħares lejn dak li jiġrili mhux biss mill-perspettiva umana, mhux biss mill-perspettiva legali, mhux biss mill-perspettiva medika tat-tabib, mhux biss mill-perspettiva soċjali kif iħarsu lejja n-nies, kif jarawni l-oħrajn. Inħares lejn dak li qed jiġrili wkoll bl-għajnejn ta' Alla, dan hu li tagħmel Marija. Dan hu l-eżerċizzju importanti li jagħtina l-paċi tal-qalb. Jagħtina l-paċi tal-qalb. Ħafna drabi aħna skjavi tal-ġudizzji tal-oħrajn. Ħafna drabi nippruvaw xek il-ħajja tagħna ngħixuha up to a certain standard illi ma nagħmluhx aħna ta'
li jagħmluhulna ta' madwarna jew nimmaġinaw li ta' madwarna qegħdin jitolbuhulna. Kif ngħixu, kif nilbsu, kemm ikollna flus, ix-xogħol li jkollna, kif nidru ma nidrux, it-tfal tagħna. U nsiru skjavi, nsiru l-siera. U x'ma titbiegħx il-paċi mill-qalb tagħna. Il-paċi meta tiġi. Il-paċi tiġi tassew meta jien inħares lejn ir-realtà lejn dak li jiġrili bl-għajnejn tiegħu. Bl-għajnejn ta' Alla, fid-dawl tal-kelma, fid-dawl tal-Iskrittura. Ir-rajja mbagħad jgħidilna l-Vanġelu reġgħu lura jsebbħu jfaħru lil Alla għal kull ma kienu raw u semgħu kif l-anġlu kien għalilhom. Aħna fil-presepju ħafna drabi fost ir-rajja jkollna l-mistaġeb. Il-mistaġeb għandu l-oriġni tiegħu propju f'dan il-vers tal-Vanġelu. Nerġa' naqrah. Ir-rajja mbagħad reġgħu lura jsebbħu u jfaħru lil Alla mimlijin blaġeb, mimlijin b'sens ta' meravilja. Għal kull ma kienu raw u semgħu kif l-anġlu kien għalilhom. U min jistaġeb, min jimtela b'sens ta' meravilja, jekk mhux min ikun fil-paċi, min ikun kuntent, min ikun ferħan. Interessanti għax il-Vanġelu tal-lum ma jitkellimx dwar ġrajja, dwar storja ta' xi ħadd li ġrat 2000 sena ilu, ma jitkellem dwar il-ġrajja tiegħi, l-istorja tiegħek ta' kull wieħed u kull waħda minna. Ir-reazzjoni tagħna għal dan il-misteru ta' Alla li jsir bniedem. Irridu nifhmu illi Alla mingħajr il-bniedem mhu xejn, m'iniex nisbalja. Mhux il-bniedem mingħajr Alla mhu xejn. Imma Alla mingħajr il-bniedem mhu xejn. Għaliex? Għax irrenda lilu nnifsu wieħed minna, wieħed bħalna. U jekk irrenda lilu nnifsu wieħed minna, wieħed bħalna, dan ifisser illi jixtieq jidħol f'relazzjoni magħna. U jekk aħna ma nidħlux f'relazzjoni miegħu, x'jiġri? Iċ-ċirku jieqaf. Għal xejn jien tħobb persuna jekk ma tħobbokx lura. Naħseb li ħafna rajjes jew ħafna żgħażagħ ikollhom din l-esperjenza. Tkun tixtieq tħobb persuna u tixtieq li dik il-persuna tħobbok imma ma tirċievi xejn lura. U tispiċċa frustrat. U din hija l-frustrazzjoni ta' Alla. Allura l-miliet din il-ġrajja tneħħilna l-idea ta' Alla fil-għoli. Tneħħilna l-idea ta' Alla l-bot. Tneħħilna l-idea ta' Alla li lilna jitrattana qisna x'isimhom hawn tad-drazzi u taċ-ċess. Pupazzi. Assolutament hija idea żbaljata. Alla tagħna huwa Alla li jidħol f'relazzjoni, Alla li jitkellem magħna, Alla li ma jiddettax, imma sempliċiment jitlob. U aħna nistgħu nirrispondu jew ma nirrispondux. Jekk nirrispondu nkunu aħna li ngawdu. Jekk ma nirrispondux nkunu aħna li nitilfu. Tantu hekk isimgħu kif ispiċċa l-Vanġelu. Meta wasal it-8 jum biex li t-tifel jagħmlu ċ-ċirkonċiżjoni semmew Ġesu bl-isem li kien taħ l-anġlu qabel ma tnissel fil-ġuf. Alla tagħna għandu isem. U x'jiġifieri jkollok isem? Il-kol kemm aħna għandna l-mobile u għandna l-ismijiet u n-numri tat-telefon fil-mobile, hekk jew le. U dik il-persuna li għandek isimha u l-number tagħha tat-telefon ifisser li xi ftit jew wisq dik il-persuna hija f'relazzjoni miegħek. Mill-bogħod jew mill-qrib. Tkun li ma tkun ir-relazzjoni, jekk tkunx relazzjoni ta' xogħol, relazzjoni ta' ħbiberija, relazzjoni ta' għax forsi niġu minn xulxejn, tkun li ma tkun hemm relazzjoni. L-isem ifisser relazzjoni. Irridu niftakru li Alla fl-Antik Testament ma kellux isem, il-Lowt lanqas il-kelma Alla ma jsemmu, lanqas il-kelma Alla ma jsemmu. Jgħidu l-imbierek jew il-kbir, lanqas il-kelma Alla ma jsemmu. Araw kemm Alla tagħna fil-persuna ta' Ġesu jixtieq ikun wieħed minna, jidħol f'relazzjoni magħna.
Kieku jkollkom tmorru Iżrael u titkellmu maludi jew ma' Arbi li jgħixu hemmhekk, idhom ħafna biex jgħidlek ismu ħafna. Irid ikun beda jafdak, ċert minnek biex jgħidlek ismu tassew. Intom innutaw anki l-immigrati li hawn fostna. Jekk inti staqsi lil xi ħadd x'ismu, normalment l-ewwel darba ma jgħidlekx ismu ta' veru. Irid jgħaddi żmien, irid jafdak biex jgħidlek ismu. Għaliex? Għax jekk qed jagħtik ismu ta' veru, xi ftit jew wisq qiegħed jagħtik lilu nnifsu. Qiegħed jintelaq f'idejk. Iktar u iktar fil-vant nafsani. U Alla jagħtina ismu f'Ġesu. Interessanti wkoll l-isem Ġesu. Fl-oriġinal Jexua ifisser Alla jsalva. San Bonaventura li jgħix ftit wara San Franġisk, kien patri Franġiskan, li kiteb il-biografija ta' San Franġisk, kiteb il-ġrajja ta' San Franġisk, nitkellmu mit-12 seklu. Jgħid li San Franġisk kien jilaq xoftejh wara li jgħid il-kelma Salvatur. Bil-sienu kien jilaq xoftejh wara li jgħid il-kelma Salvatur. Ġesu li salvani, li jeħlisni. Fem fil-profondità tagħha din il-kelma. Forsi aħna għandna bżonn nitlu iktar fil-profondità ta' din ir-realtà, però nifhmu xi ġifieri Ġesu Salvatur, daqskemm aħna nifhmu li għandna bżonn is-salvazzjoni. Għax jekk jien minn għalija b'mod żbaljat, mod utopistiku, mod fals, fittizju, nimmaġina li m'għandix bżonn ta' Salvatur, allura m'għandix ċans niggusta nagħmel esperjenza sabiħa ta' salvazzjoni. Il-mulej jagħtina li dan il-Vanġelu jgħinna narfu nindunaw kemm Alla huwa tassew magħna. Imma dan xi biddel f'ħajjitna. Immaġina jekk jien tassew naraf li Ġesu jinsab f'dik it-tarbija. Fi kliem ieħor, jekk jien tassew naraf li Ġesu huwa dik l-ostja, jew Ġesu huwa din il-kelma li għadni kif smajt li għadni. Immaġina jekk jien naraf tassew din il-verità, x'jiġri. Tgħidu li x'jiġri. Ħajdilkom x'jiġri. Jekk Alla huwa daqshekk żgħir, allura m'hawn xejn żgħir fid-dinja. M'hawn xejn bla sens fid-dinja, m'hawn xejn bla sinifikat fid-dinja. Iktar u iktar il-persuni li għandi ma' ġenbi għandhom dinjità kbira. Dinjità kbira. Imma mhux biss il-persuni li għandi ma' ġenbi. Imma anki jien, kull wieħed u kull waħda minna għandu dinjità kbira. Alla jieħu l-umanità, Alla jsejr bħalek, bħal kull wieħed u kull waħda minna. Forsi biex nifhmu ftejn dejn hekk, aħna fil-faqar tal-moħħ kejk li għandna. Immaġina xi ħadd persuna li inti tammira tal-ispettaklu jew tal-isports jew xi ħadd li għandu l-poter, immaġina li dal-bniedem jesprimi jaqsam li joġbuh forsi l-istess wejx li tilbes int, jew joġbu l-istess ikel li tikol int. Kif tħossu? Sempliċiment biex nippruvaw induqu ftejn ta' xi ġifieri Alla tagħna jieħu fuq l-umanità tagħna, isir bniedem bħali. Xi tbiddel dejn f'ħajjitna, ir-relazzjonijiet ta' bejnietna. Addiju low self-esteem, addiju depression, addiju kollox. Jekk aħna nidħlu sew fil-profondità tagħha, ta' din ir-realtà, ta' din il-verità. Xi tfisser tmur tiċċelebra l-Ewkaristija, tmur tiċċelebra l-Qudiesa, xi tfisser tisma' l-kelma tal-Alla, jinbidel kollox. Il-mulej jagħtina li ngħixu fil-profondità tiegħu dan il-misteru.
U bil-wieqfa nitolbu flimkien it-talba tal-aħwa li għallimna aħuna Ġesu. Issilna li inti fis-smawiet jitqaddes l-isem tiegħek, jitqaddes l-isem tiegħek. Tiġi saltatek, ikun dak li trid inti, ikun dak li trid inti, fis-semgħa fl-art. Ħobsna ta' kuljum, ħatina l-lum, aħfrilna it-trubit tagħna, aħfrilna it-trubit tagħna, bħalma aħna l-kol naħru. Għalina jiddaħħalniex l-ebda tiġriri, jistaħlisna min kull deri, missirna. Ħaġa sabiħa ħafna li intemmu din iċ-ċelebrazzjoni, ma fuq kollox li nibdew is-sena l-ġdida bil-barka tal-kelma talla. Il-kelma talla kull meta naqrawha titfa' fuqna barka ġid. Il-mulej ma'kom, iberikkom u jħariskom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. dak l-innu sabiħ innu li ġej mill-pinna tal-poeta nazzjonali tagħna Dunkarm
b'sajla mużika ta' Giuseppe Caruana naslu fit-tmiem dik ix-xandira tal-Lectio Divina għallum l-ewwel tas-sena solennità ta' Marija Omm Alla l-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma spjegalna il-kelma li l-liturġija tippreżentalna għal dan il-jum fil-Vanġelu u tagħna wkoll spunti ta' riflessjoni biex il-kelma talla ma tibqax biss miktuba fuq il-karta imma tinkiteb fil-qalb tagħna kif inkitbet fil-ħajja u l-qalb ta' Marija Omm Alla u Ommna. Aħna ma tfadlilna xejn li nirringrazzjakom illi kontu magħna, nixtiequlkom il-kumplament tal-festi it-tajba u ntukom appuntament għall-Lectio Divina bħallum ġimgħa, imma sadattant infakrukom ukoll illi matul din il-ġimgħa propju nhar il-ħamis li ġej se jsir il-funeral tal-Papa Emeritu Benedittu 16 li ħallina propju jumejn ilu. U għalhekk ejjew ħallina propju l-bira, skużawni, u għalhekk ejjew nitolbu għalih waqt li mal-Knisja f'Għawdex ukoll ninaqdu nhar is-Sibt li ġej fis-6:30 ta' filgħaxija fejn fil-Katedral ta' Għawdex se ssir qudiesa b'suffraġġju għal ruħu. Intant infakrukom ukoll li l-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma nhar il-Ħadd 8 ta' Jannar, jiġifieri bħallum ġimgħa, imexxi wkoll fit-8 ta' filgħodu fil-Katedral il-Pontifikal fis-solennità ta' l-Epifanija tal-Mulej. Nixtiequlkom il-kumplament ta' żmien tal-miliet it-tajjeb u qaddis waqt li nibdew din is-sena l-ġdida taħt il-protezzjoni ta' Ommna Marija b'mod partikolari minn dan is-Santwarju Nazzjonali għażiż tagħha hawnhekk f'Tapinu. Il-lejla tajba.